Fil-riflessjoni tiegħi magħkom illum xtaqt li nirrifletti ftit fuq dak li nista' nsejjaħ li huwa attakk fuq l-Ewkaristija. Forsi kelma jibsa titkellem minn attakk fuq l-Ewkaristija. Però nixtieq illi noħodkom għall-ewwel diskors Ewkaristiku li Ġesu jagħmel fil-Vanġelu skont San Ġwan. Meta hemmhekk Ġesu wara li jagħmel it-tkattir tal-ħobs jitkellem anke dwar is-sinifikat kif hija karatteristika ta' San Ġwan. Ġesu l-ewwel huwa ppreżentat jagħmel sinjal, imbagħad proprju xi sinjal Ġesu jagħti t-tifsira tiegħu. U hemmhekk mill-ewwel naraw illi dak li jgħid Ġesu fuq l-Ewkaristija jintlaqa b'oppożizzjoni kbira. L-ewwel ħaġa li jgħidu d-dixxipli li dan is-sinjal ma jifhmuhx. Tant li jinterpretaw biss bħas-sinjali l-oħra ta' Ġesu fl-aspett materjali tiegħu. Tant li Ġesu jgħidilhom isma' intom qegħdin tfittxuni qed tiġu warajja għaliex kiltu u xbajtu. Mhux għax emmintu, mhux għax fimtu dan is-sinjal li nrid nagħtikom. U hekk jiġri wkoll eżisti anke fi żminijietna meta l-Ewkaristija ma nifhmux dak li aħna nkunu qegħdin niċċelebraw. Meta aħna ma nifhmux fir-realtà x'in l-Ewkaristija. Allura biex ngħidlek l-ewwel attakk fin fuq l-Ewkaristija huwa li ma tifhimx dan is-sinjal kbir li l-mulej Ġesu qiegħed jagħtina anke fi żminijietna. Is-sinjal li Ġesu jagħtina ta' kuljum, ġismu u demmu. Imma tinsibu attakk ieħor fuq-l-Ewkaristija fl-istess diskors illi d-dixxipli jsibu t-tagħlim ta' Ġesu dwar l-Ewkaristija qiebes sal-punt li bosta mid-dixxipli tiegħu telquh u ma baqgħux imorru warajh. Mela l-ewwel ma femux, imbagħad meta Ġesu jibda jispjega jsibuh qiebes ma jifhmux u jitilqu ħafna minnu. Jiġifieri hija ħaġa li ma tax taqbad tgħid dwarha proprju l-ikbar rigal li Kristu qed jagħti lid-dixxipli tiegħu huwa waqt li qed jagħtihulhom qed ikellimhom dwaru li d-dixxipli tiegħu jitilqu għax ma jifhmux dan ir-rigal daqshekk kbir u prezzjuż. Imbagħad naraw li anke il-lut kif joħorġu fuq Ġesu meta qed ikellimhom fuq l-Ewkaristija. Għaliex huma ma jemmnux minnu Ġesu. F'San Ġwan għandna kontinwament din il-kwistjoni mal-lut li ma jemmnux minnu Ġesu. Allura ma jemmnux l-identità tiegħu laqqas ma jemmnu dan id-diskors tiegħu ma jarfux li huwa verament il-ħobs li niżel mis-sema. Għaliex qed ngħid ma jifhmux l-identità ta' Ġesu. Għaliex fid-diskors tagħhom jgħidu dan mhux bin il-Masurdaxxa u ommu mhix Marija. Għax ma fehmux eżistijej laqqas il-misteru ta' Marija, laqqas fehmu l-misteru tiegħu. Meta aħna il-Madonna npoġġuha fil-ġenb, meta aħna l-Madonna ma nifhmux minni fil-pjan ta' Alla, mhux il-Madonna kif ridu aħna eżistijej, jew kif tiġob lilna, ma minni fil-pjan ta' Alla. Allura ma tlaqqas nifhmu eżattament min hu Ġesu. Dak kollu aħna jgħidu dwar Marija qiegħed hemm biex jisaħħaħ l-identità ta' Kristu. U Ġesu juża kliem ftit kliem qiebes, jgħidilhom aktar tard kapitlu San Ġwan, kapitlu 8, vers 44, għaliex huma ma jifhmux dil-verità dwar Ġesu. Ġesu jgħid kelma qiebsa illi hemm il-qerq tax-Xitan li hu missier il-gideb illi qed jagħmel il-dawk illi ma jridux jarfu verament Kristu minnu. Allura naraw bil-mod illi issa mhix sempliċiment aktar il-bniedem illi ma jistax jifhem il-bniedem li jirreżisti għal fidi quddiem l-Ewkaristija, ma anke għandna element angan tax-Xitan li jipprova jdallam u jiġħad il-verità. Il-lut jattakaw l-Ewkaristija wkoll għaliex ma jemmnux fil-qawwa ta' Ġesu li jista' jagħmel dan. Proprju jiġdu l-identità tiegħu jiġdu anke l-qawwa tiegħu. Kif jista' jkun dan? Kif jista' dan jagħtina ġismu? Ma jemmnux li Ġesu jista' jagħmilha din il-ħaġa. Araw attakk fuq il-qawwa ta' Ġesu. Imbagħad insibu li anke fost it-tnax l-eqreb tiegħu insibu min kien kontra l-Ewkaristija mqazza. U Ġesu interessanti li f'dan kuntest l ħaġa Ġesu jgħid li tnaxxiru x'titilqu intom ukoll. Jekk jiġifieri anke jekk it-tnax ma fehmux biżżejjed, Ġesu ma kienx lest li jdawwar it-tagħlim tiegħu dwar l-Ewkaristija mqazza. Ġesu kien jibes hija ħaġa wisq prezzjuża jgħid il-Papa Ġwanni Pawlu II. L-Ewkaristija biex inħallu xi ambigwità l-Knisja bħal Kristu ma ddawwarx it-tagħlim tagħha fuq-l-Ewkaristija mqazza. Però interessanti wieħed jinnota wkoll illi fid-diskors ta' San Ġwan kapitlu 6 hemmhekk Ġesu jirreferi għal Ġuda li l-qudiem kellu jitradih u nafu li daħal ix-Xitan f'Ġuda fl-aħħar ikla ta' Ġesu
Propju tradiment ta' Ġesu iseħħ waqt li Ġesu jitwaqqaf l-Ewkaristija mqazza. U jseħħ minn ta' ġewwa. U dal-punt eżisti tradiment ta' Ġuda, l-attakk fuq l-Ewkaristija anke minn ġewwa, nixtieq li fih nifhmu ftit anke dak li qed jiġri fil-Knisja bħalissa. Bħalissa nisimgħu ħafna diskors fuq is-saċerdoti, skandli qegħdin jinqalgħu mill-membri tal-kleru u mir-reliġjużi. U forsi naħsbu li dan huwa xi attakk fuq is-saċerdozju. Fir-realtà eżistijej dan huwa attakk minn ġewwa fuq l-Ewkaristija mqazza. Għaliex jekk ix-xitan jibda jnaqqar il-membri tal-kleru, immiss lilhom, jekk il-membri tal-kleru s-saċerdoti ma jgħixux skont id-dinjità saċerdotali tagħhom, dan se jkollu effett kollu fuq l-Ewkaristija. Dan se jkollu effett fuq l-Ewkaristija, fuq il-fidi tan-nies fuq l-Ewkaristija. Jekk ix-xitan, jekk in-nies jitbedu mill-saċerdot, ix-xitan jirnexxielu jinganna n-nies u jibedhom mis-saċerdot minħabba l-ħajja tas-saċerdoti għax ma tkun skont il-qalb tal-Alla. Allura jekk ibedhom mis-saċerdot se jispiċċa jbedhom mill-Ewkaristija mqazza wkoll. Huwa attakk fin profond fil-Knisja fuq l-Ewkaristija eżisti, kemm inxil niftħu għajnejna u nirrealizzaw dak li qed jiġri. Dan l-attakk fin moħbi li huwa fuq l-Ewkaristija. Ix-xitan irid ibbiegħed in-nies mill-Ewkaristija mqazza u l-iktar mod faċli li jagħmel mod fin billi jbedhom mis-saċerdot u jippreżentalhom id-dnub tas-saċerdot. Jidulhom rajt minn dawn trid tisimgħu dawn mhux bniedem bħalkom bniedem bħalkom araw xi skan li qegħdin jagħtu. U mbagħad ibedhom il-qudies. Jeżisti dan l-attakk fin. Nixtieq nurikom kif dan l-attakk fuq l-Ewkaristija mhux biss beda fid-diskors ta' Ġesu fil-ħajja ta' Kristu ma kif kompla matul l-istorja tal-Knisja. Ħansemmi mumenti speċifiċi eżisti għaliex hemm iktar wieħed jista' jgħid imma kemm il-ħin ma jippermettix. L-ewwel ħaġa naraw illi Ġesu fil-Vanġelu skont San Ġwan meta jitkellem ir-raj tajjeb, Ġesu jitkellem minn dak il-ħalliel li ma jidħolx mill-bieb li huwa Kristu ma jidħol minn band oħra fil-maqjel. U dan ħalli li jidħol biex jisraq jeqret joqtol. Ġwanni kapitlu 10 vers 10. Dan l-attakk fuq l-Ewkaristija dan il-qerq tax-xitan mhux jidħol mill-bieb imma qed jidħol minn bnadi oħra fil-Knisja ħalli jisraq jeqret joqtol l-Ewkaristija mqazza fil-ħajja tal-Knisja. Kif għamel dan u kif qed jagħmel dan? L-ewwel ħaġa naraw illi ix-xitan prova jnissel l-Knisja mingħajr Ewkaristija. Meta seħħet il-xizma, il-qasma protestanta, meta seħħet id-dottrina protestanta permezz ta' Luteru, illi tiċħat il-preżenza reali ta' Kristu fl-Ewkaristija, it-talim ta' dak li jdulu transubstanzazzjoni, jiġifieri it-talim tal-Knisja illi is-sustanza tal-ħobs u l-imbiti tbidlu fis-sustanza tal-ġisem id-demm ir-ruħ id-divinità ta' Sidna Ġesu Kristu fil-mument tal-konsagrazzjoni permezz tas-saċerdot li huwa ordnat mod leġittimu validu mill-Knisja mqazza. Meta ġiet miċħuda eżistijej dan it-talim, allura seħħet komunità nisranija mingħajr Ewkaristija. U dan eżistijej li seħħ madwar 500 sena ilu għad għandu l-effetti għaw illum għad għandna numru kbir ta' nsara illi ma jemnux fil-preżenza Ewkaristika ta' Ġesu. U dan qed jolqot anke lil pajjiżna maħbubin tiegħi, jien nixtieqkom toqgħodu attenti il-min tisimgħu fuq it-televiġini pritka. Għaliex id-drabi nisimgħu bnedmin Maltin li jipritkaw il-Ġesu però ma nindunawx li fit-talim li qegħdin jgħidu mhuwiex talim korrett skont it-talim tal-Knisja u skont kif nu l-Vanġelu, imma huwa l-Vanġelu interpretat kif jifhmu huma. Aw Malta tikonna numru ta' dawk li huma nsara li mhumiex Kattoliċi, li forsi mhux kulħadd jinduna li ma jkunux Kattoliċi, u allura jibdew fin innaqru it-talim awtentiku ta' Kristu ta' Knisja Kattolika billi jgħidulkom temnux fil-qasisin, temnux fis-sagramenti, temnux fil-Madonna, temnux fil-Papa, temnux fl-Ewkaristija mqazza, importanti l-fidi biss Ġesu Kristu, l-importanti li hija l-kelma ta' Alla. U jibdew jattakkaw dak kollu ta' Knisja. Għandna minn dawn anke fuq it-television eżistijej li nistgħu narawhom f'Malta li mhux kulħadd forsi qed jinduna anke bil-ħsara li qiegħda ssir eżistijej. Għaliex qed tiġi miċħuta l-verità. Mhux billi nippritkaw il-Kristu, irridu nippritkaw il-Kristu sħiħ fit-talim tiegħu.
Mhux billi jkunu laqati u naraw filmati ta' nies jieħdu pjaċiri faħru l-Alla jkantaw jollu jdejhom. Irridu nipritkaw il-Kristu fil-verità sieħa kif inhu. Niftħu għajnejna minn dan l-ingann li qed jiġri fil-Knisja b'mod wiesa' u f'Malta wkoll. Ngħid fil-Knisja mhux wiesa' mhux fil-Knisja Kattolika ġifieri fħutna l-insara illi huma ngannati li ċaħdu parti minn dan it-tagħlim eżisti. Noqogħdu attenti anke x-xitan li nixxielu jifret il-Knisja fuq l-Ewkaristija mqazza. Eżatt kif ġara f'ism minn Ġesu ħafna nistelquh. Ħafna nistelqu Knisja Kattolika bir-Riforma Protestanta fuq it-tagħlim ukoll mhux biss tal-Ewkaristija mqazza. Ingann ieħor naraw direttament kontra l-Ewkaristija u l-Knisja eżistijej, naraw dik li hija msejħa Knisja kontra l-Ewkaristija. Hija Knisja satanika, forsi laqqas huwa tajjeb nitkellmu minn Knisja, imma ħanejduha il-mod popolari kif huma stess jgħiduha.